Mela, kif taħdem din il-biċċa xogħol? Kull nhar ta' ħadd, fl-4 ta' wara nofsinhar, jitla' episodju ġdid ta' Rescoli by Carlo. X'rid ngħid iktar, sorry. Mela, kif jaħdem iċ-channel ta' Rescoli by Carlo? Kull nhar ta' ħadd fl-4 jintellaw episodji ġodda, ġifieri dawk tkun tista' tarhom. X'tista' tagħmel biex tkun taf jekk kont nafxhom dinajt u nbala fil-vojt. Mela, ħankompli. Mela, kif taħdem il-biċċa xogħol ta' Rescoli by Carlo, il-YouTube channel? Bażikament, kull nhar ta' ħadd fl-4 ta' wara nofsinhar jitla' episodju ġdid biex tkun taf li tella dal-episodju kemm tagħmel subscribe u mbagħad titlalek il-notification. B'dak il-mod ukoll inti tkun tista' tara l-episodji l-oħrajn kollha li diġà saru. Hemmhekk tieħdu tips u anka ideat ta' x'tistgħu tagħmlu intom għall-amara tad-dar tagħkom.